ċentru ta' talim tul il-ħajja li qiegħed isir f'Għajn Silem Għawdex se jiġbor flimkien qatt ta' entitajiet li se jkunu qegħdin joffru esperjenza sabiħa u utli lil persuni b'diżabilità. Dawk li jattendu se jkunu jistgħu jitalmu affarijiet ġodda, jesprimu aħjar il-ħiliet tagħhom u fuq kollox jitħejjew għad-dinja tax-xogħol. Waqt żjara fil-post, is-segretarju parlamentari responsabbli mis-settur setet tosserva r-ritmu tajjeb li bih miex ix-xogħol filwaqt li spjegat il-viżjoni tal-Gvern f'dan il-qasam. Ser nkunu qed nidentifikaw l-abiltajiet u l-ħiliet tal-persuni li jiġu hawnhekk u ħankunu qed naħdmu fuq dan il-ħiliet biex appunt imbagħad ikollhom taħriġ holistiku biex jistgħu jgħixu ħajja iktar indipendenti u jkunu jistgħu jsibu posthom kemm fuq il-post tax-xogħol kif ukoll fis-soċjetà. 3 entitajiet li se jagħtu s-sem tagħhom f'dan il-proġett huma l-Korporazzjoni tax-Xogħol u Taħriġ, l-Aġenzija Support u l-Awtorità Maltija dwar il-komunikazzjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-ITC Filip Rizzo spjega kif il-korporazzjoni għandha pjanijiet ambizzjużi għal dan il-post. Dan il-post li qegħdin fih għandu jiservi biex inkunu nistgħu nittrejnjaw kontinwament minn 20 sa 30 persuna b'diżabilità. Mbagħad nisperaw falla illi ħafna minnhom ikunu jistgħu imorru jew f'supported employment fejn ikollhom il-job coach magħhom fuq il-post tax-xogħol u nisperaw ukoll li numru minnhom jispiċċaw f'open employment fejn ma jkollhomx bżonn ħlief żjara ta' job coach xi kultant. L-Aġenzija Support se tkun qiegħda tħaddem programm ta' Independent Living għal persuni li jmorru f'dan iċ-ċentru. Dan flimkien ma' programm ta' edukazzjoni bażika u ħiliet oħra li jindirizzaw ukoll il-persuni b'mod individwali. Rodrik Marmara fisser kif il-persuni se jkunu qed jirċievu wkoll programmi ta' tagħlim dwar it-teknoloġija tal-informatika mill-Awtorità ta' Malta dwar il-komunikazzjoni. ċentru huwa importanti utli għall-MCA għaliex ħajamlilna aktar faċli biex inniedu programmi ġodda li lan tagħhom huwa li nkomplu rresqu l-anzjani u nies b'diżabilità viċin is-soċjetà moderna diġitali. U għalhekk b'ċentru bħal dan ġewwa Għawdex ħajjejna biex nittargettjaw dik is-soċjetà Awċija li forsi sal-lum għadha ma użatx din it-teknoloġija u għalhekk ħanejnu tintegra. Waqt din iż-żjara s-Segretarju Parlamentari Karwana fissret kif dan huwa proġett wieħed minn sensiela li għandhom lan li jintegraw iktar il-persuni b'diżabilità.